Is-saħħa tal-poplu l-ewwel. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru Robert Abela meta l-ħadd filgħodu indirizza attività politika fiċ-Ċentru Laburista tar-Rabat. Is-saħħa tal-poplu l-ewwel. Dak huwa l-prinċipju. Dak huwa l-prinċipju li mhux se niċċaqalqu minnu. Priorità se tkun is-saħħa tal-poplu Malti u Awċi. Però id-deċiżjonijiet jittieħdu bi proporzjonalità. B'reazzjoni għall-aħħar żviluppi b'rabta mal-coronavirus, il-Prim Ministru appella l-kalma u tranquillità u tenna li l-ar ħaġa li nistgħu nagħmlu bħala poplu hija li nippanikjaw. Qal li reazzjonijiet m'għandhomx jelbu r-realtà u sostna li jkun żball kbir jekk nitkellmu fuq il-perċezzjoni tal-midja soċjali minflok dwar ir-realtà. Faċli, l-eħfef deċiżjoni f'ċirkostanzi bħal tal-lum, l-eħfef deċiżjoni politika forsi tkun niżolaw lill-Gżira, nagħlqu lil Malta waħedha. Nistgħu nagħmluha faċli, taqta' kull forma ta' trasport u tkun deċiżjoni li tista' tittieħed. Jista' jkun li xi darba wieħed ikollu jasal għal dik id-deċiżjoni. Mhux il-mument. Mhux il-mument. Qal ukoll li d-deċiżjonijiet li jittieħdu mill-Gvern irridu jżommu bilanċ mal-interessi kollha tal-poplu Malti. Deċiżjonijiet imma li fuq kollox iżommu bilanċ mal-interessi kollha tal-poplu Malti. L-interessi tal-li nippreservaw ix-xogħlijiet tal-ħaddiema Maltin u Awċin, li nippreservaw ukoll l-ekonomija ta' pajjiżna, li nippreservaw id-diversi setturi li huma ta' mutur ekonomiku għal pajjiżna u b'mod holistiku noħolqu dan il-bilanċ. Bl-ewwel priorità tibqa' dejjem is-saħħa tal-poplu Malti imma li nieħdu in konsiderazzjoni dawn l-aspetti kollha meta nieħdu id-deċiżjonijiet. Il-Prim Ministru appella wkoll responsabilità mill-partijiet konċernati. Però l-affarijiet hemm mod kif isiru l-affarijiet isiru b'mod kawt u b'mod responsabbli fil-waqt li kull deċiżjoni tibqa' tittieħed, però lanqas nistenna li meta jkollok deċiżjoni ċara komunikata mill-Gvern illi bastiment mhuwiex se jidħol, illi jkollok reazzjoni siegħa wara minn min u mistenni li jżomm it-tranquillità fil-poplu Malti li jgħidulek issa jgħaddi nofs il-lejl u f'nofs il-lejl u minuta jidħol il-vapur. Dik reazzjoni li tiddispjaċini minnha. Il-Prim Ministru refera l-familja marida bil-coronavirus u qal li 3 persuni milquta jinsabu f'kundizzjoni ta' saħħa tajba. Dr. Abela ringrazzja lil ħaddiema kollha involuti fil-ħidma kontra l-coronavirus li ħejjew għal kull eventwalità li jista' jiltaqa' magħha il-poplu u l-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.